Fondazzjoni SEF hija fondazzjoni fih dan il-Knisja Maltija li toffri servizzi kemm ta' prevenzjoni u kura fil-komunità lill-familji, servizzi residenzjali għat-tfal, servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni SEF, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna il-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. Illum stali napprezzaw ix-xogħol imprezzabbli li tagħmel Fondazzjoni SEF u fil-waqt li qegħdin fuq l-adba tal-ġublew tat-tama. Inħoss li rebranding u x-xogħol li qed jagħmlu u li joħolmu li jagħmlu fiż-żmien li ġej Fondazzjoni SEF qed jagħti tama, qed jagħti sinjal konkret ta' tama lil tant persuni li se jkollhom bżonn jew qed ikollhom bżonn jużaw is-servizzi tagħhom. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Int mallem tajjeb tagħna mulej ħniena. Mulej ħniena. Int raj tajjeb tagħna Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int Sultan ħanin tagħna mulej ħniena. Mulej ħniena. Jeħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dubitna, jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Nitolbuk mulej li l-grazzja tiegħek dejjem tqanqalna u tieqaf magħna u tħeġġiġna biex inkunu l-ħin kollu medija b'emejjel tajba b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti, jiena li smajt bil-fidi tagħkom fil-mulej Ġesu u bl-imħabba tagħkom lejn il-qaddisin kollha, ma niġba qatt niżżeħajr minħabba fikom meta niftakar fikom fit-talb tiegħi. Ħalli Alla ta' Sidna Ġesu Kristu, il-Missier tal-Glorja, jagħtikom spirtu ta' erf li jirrivela ħilkom biex tarfuha sewwa u jdawlilkom l-għajnejn ta' qalbkom biex tarfu x'in it-tama tas-sejħa tagħkom, x'inhu l-għana tal-glorja tal-wirt li tagħkom taqsmu mal-qaddisin. Tarfu x'inhu l-kobor bla qies tas-seta tiegħu li fina kollha li hemm minna skont il-qawwa kbira tiegħu. Li ħaddem fi Kristu meta qajmu mill-mewt u qiegħdu fuq il-lemin tiegħu fis-smawiet. Il-fuq minn kull saltna u seta, il-fuq minn kull isem li jissemma. Mhux biss għaż-żmien ta' issa, imma wkoll li ġej. Iva, qiegħed kollox taħt riġlejh
u għamlu ras fuq il-Knisja kollha li jiġismu il-milja ta' dak li jimla kollox f'kollox. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Salm risponsorjali qed lill-ibnek fuq l-emejjel kollha ta' jdejk flimkien. Qed lill-ibnek fuq l-emejjel kollha ta' jdejk. Mulej Sid tagħna, kemmu kbir ismek fl-art kollha. Int qed is-sebħ tiegħek il fuq mis-smewiet. Int li s-sebħ tiegħek jannih fom it-tfal u t-trabi tal-ħalib. Flimkien, qed lill-ibnek fuq l-emejjel kollha ta' jdejk. Inħares lejn is-smewiet, emil subajk, il-qamar u l-kwiekeb li int qed fihom. X'inhu l-bniedem biex tiftakar fih? Bin il-bniedem biex taħseb fih. Flimkien, qed lill-ibnek fuq l-emejjel kollha ta' jdejk. Ftit inqas mill-Allat għamiltu, bis-sebħ u l-ġmiel żejjintu, qedtu fuq l-emejjel kollha ta' jdejk. Kollox taħt riġlejh qedtlu, flimkien, qed lill-ibnek fuq l-emejjel kollha ta' jdejk. L-ispirtu tal-verità jixhet għalija jgħid il-mulej u intom ukoll tixhdu. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: ngħidilkom li kull min jistqar quddiem il-bnedmin li huwa miegħi, bin il-bniedem ukoll jistqar li huwa miegħu quddiem l-anġli ta' Alla. Iżda min jiġħad lili quddiem il-bnedmin, jien niġħad lilu quddiem l-anġli ta' Alla. U kull min jgħid xi ħaġa kontra bin il-bniedem tinħafrillu, iżda min jieqaf lill-Ispirtu Santu ma jinħafirlux. Meta jgħidukom quddiem is-sinagogi u l-kapijiet u s-setat, toqgħodux tħabblu raskom kif sejrin twieġbu jew sejrin tajdu, għax l-Ispirtu Santu jallimkom dak il-ħin stess x'għandkom tajdu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Jekk inħarsu lejn is-sema, speċjalment f'post fejn m'hemmx dawl dwal artifiċjali, naraw il-kobor kbir tal-univers. L-istilel, biljuni ta' stilel, id-dawl biex jasal għandna xi wħud mistilel idumu biljuni ta' snin biex jaslu għandna tant huma l-bogħod. Dan kollu nistgħu naraw xi ħaġa tal-kobor ta' Alla. Aħna llum rajna is-Salm jew għadna is-Salm 8 fejn jgħid hekk: x'inhu l-bniedem biex tiftakar fih, bin il-bniedem biex taħseb fih. Is-Salmista jintela bl-għaġeb lejn il-kobor ta' Alla u l-gratitudni lejn Alla. Aħseb wara kieku kien jaf x'nafu aħna dwar il-pjan ta' Alla li bagħat il-libnu stess fid-dinja biex jagħti ħajtu għalina b'dan il-mod anke li umiljanti li ta' ħajtu l-mulej għalina b'dan il-mod liben ta' Alla stess. X'ħad tkun ir-risposta tagħna lejn Alla? Fil-Vanġelu naraw risposti differenti. Naraw risposta illi il-bnedmin jistgħu jagħtu illi ipoġġu lil Alla l-ewwel fil-ħajja tagħhom, illi jkunu lesti anke jagħtu xhieda tiegħu anke f'sitwazzjonijiet diffiċli. Naraw anke llum mhux l-ewwel insara biss li taw ħajjithom għal fidi, imma anke llum
Naraw f'partijiet tad-dinja, f'postijiet tad-dinja, insara li jagħtu ħajjithom jippreferu jimutu milli jiċħdu lil mulej u lesti li jagħtu xhieda lilu. Naraw ukoll dawn in-nies li jimtlew b'sens ta' gratitudni ta' dak kollu li għamel il-mulej. Aħna nagħtu ħin lill-Alla impoġġuh l-ewwel post fil-ħajja tagħna, jew inħalluh għall-aħħar, jew anke ninsewh. Dana anke jekk ngħidu li aħna nsara, imma jekk nagħmlu hekk fil-prattika, ma nkunux qegħdin nagħtu risposta xierqa lill-mulej tal-imħabba tiegħu. Ukoll min jiġi l-ewwel fil-ħajja tagħna? Il-flus huma iktar importanti minn Alla? X'jgħidu n-nies huma iktar importanti? Kif nittrattaw in-nies ukoll huwa speċi indikazzjoni fejn x'inhi r-risposta tagħna. Jekk inħobbu n-nies li Alla jħobb, li huma kulħadd imma b'mod speċjali il-batuti dawk li qegħdin anke barranin li m'għandhomx fejn imorru, ir-refuġjati. Jekk ir-risposta tagħna hija dawn warbuhom, allura mhux qed inuru lil Alla li nħobbuh. Anke jekk in-nies kollha huma kontra ċertu nies, aħna bħala nsara jekk inħobbu lil mulej intuhom l-imħabba tagħna, nilqawhom bħalma laqahom il-mulej. Għalhekk dina naħseb jiena hija istedina lil mulej qed jagħmlilna llum. Il-min qed nagħtu l-ewwel post fil-ħajja tagħna? Il-mulej jew xi ħadd ieħor? Ħuti eżis fi Kristu intemmu l-wediet kollha, ejjew f'ismu nitolbu lill-Alla l-Missier jagħtina l-ispirtu tal-erf biex nifhmu dejjem iżjed il-misteru tal-fidwa tagħna. Ngħidu għalhekk, ismana Missier f'isem ibnek il-Għażiż. Ismana Missier f'isem ibnek l-Għażiż. Biex il-Knisja werrieta tal-fidi u l-weda ta' Abraham tintelaq bil-fiduċja fl-Ispirtu Santu li jmexxija u jagħtiha dejjem il-ħajja. Nitolbu. Ismana Missier f'isem ibnek l-Għażiż. Biex il-bnedmin kollha jaslu għall-verità u jsiru familja waħda bid-diversità tal-kulturi u tal-espressjoni. Nitolbu. Ismana Missier f'isem ibnek l-Għażiż. Biex dawk li minħabba fil-biża' ma jistqarrux fil-beraħ il-fidi tagħhom jirċievu qawwa mill-Ispirtu Santu. Nitolbu. Ismana Missier f'isem ibnek l-Għażiż. Biex l-imħabba li tidher fil-qsim tal-ġid u fid-disponibilità għal-qadi tkun l-aqwa xhieda tal-fidi tal-komunità Nisranija tagħna. Ismana Missier f'isem ibnek l-Għażiż. Issa nagħmlu mument żgħir nitolbu għal daw kollha illi nafu li bħalissa dejjin minn mument diffiċli. U Alla Missier li bat fuqna l-Ispirtu tiegħek li qaddes u jagħti l-ħajja, għamel li permezz tiegħu naslu għal milja tal-verità, ibnek Ġesu Kristu Sidna. Amen.
tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej it-talb u l-offerti li qegħdin jagħmlulek il-fidili tiegħek biex għal qima li qegħdin nuruk fis-servizz tagħna ngħaddu għall glorja tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom, miegħek ukoll nerfgħu qlubna l fuq, nerfawhom lejn il-mulej. niżuħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa xieraq. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna inroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu maqtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi raġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni tagħna. U nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħen għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art, ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna għal ma naħfru l-menuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni.
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi la tħares lejn dubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li intrid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li neħi id-nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Is-setana jiftaqru u jibatu l-ġuħ. Min ifittex il-mulej xejn ikun jonqsu. Nitolbu. Fiċ-ċokon tagħna mulej nitolbu l-kobor tiegħek biex bħalma inti tajjixna bil-ġisem u d-dem imqaddes ta' ibnek, hekk ukoll tagħtina sehem min natura tiegħu ta' Alla. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Jiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Jikun imbierek il-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegguha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakkarkom li l-Arċidjoċeżi ta' Malta qed tilqa' ordnijiet minn qabel għad-djarju l-ġdid tagħha s-sena 2025. Id-djarju li huwa bil-Malti jinkludi l-iskruttura u l-qaddis tal-jum, riflessjonijiet u d-dati tal-Festiv Malta Għawdex fost l-oħrajn. Din is-sena wkoll għall-ewwel darba jista' jinxtara notebook li jista' jintuża minn sena l-oħra. Biex tordna l-kopja tiegħek, żur il-website knisja.mt/djarju jew ċempel fuq 25906208. Dan mit-2 sal-ġimgħa bejn it-8 ta' filgħodu u l-5 ta' wara nofsinhar. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fondazzjoni SEF hija fondazzjoni fiħdan il-Knisja Maltija li toffri servizzi kemm ta' prevenzjoni u kura fil-komunità lill-familji, servizzi residenzjali għat-tfal, servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni SEF, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna il-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. Illum stajna napprezzaw ix-xogħol imprezzabbli li tagħmel Fondazzjoni SEF u fil-waqt li qegħdin fuq l-adba tal-ġublew tat-tama. Inħoss li rebranding u x-xogħol li qed jagħmlu u li joħolmu li jagħmlu fiż-żmien li ġej Fondazzjoni SEF qed jagħti tama, qed jagħti sinjal konkret ta' tama lil tant persuni li se jkollhom bżonn jew qed ikollhom bżonn jużaw is-servizzi tagħhom. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħlesejna u iqaf magħna. Glorja lill-Missier, l-Iben u lill-Ispirtu Santu. Issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna. Għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dubitna, eħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw nikkonsidraw l-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smewwiet li jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jkun li trid int kif is-sema hekk fl-art.
ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, affrilna dubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna u l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkontemplaw, nikkonsidraw it-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija maret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen.
Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dubitna, eħlisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkontemplaw, nikkonsidraw it-tielet misteru tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fl-ar ta' Betlehem. Bissirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jkun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna,
għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu twieled għalina biex u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, affrilna dubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkontemplaw nikkonsidraw ir-raba misteru tal-ferħ meta sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jkun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twieled għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, affrilna dubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkontemplaw nikkonsidraw il-ħames misteru tal-ferħ meta sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-Tempju jiddisputa mad-dutturi. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jkun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier l-Liben l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu twilet għalina, u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna dubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tamatana. Slima għalik, lilek ingħidu għaliex aħna trufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna u ninikbu nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. U urina wara dan it-trufnament, il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa, Verġni Marija. Nitolbu għall-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jkun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Litanija Laurentana. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Eben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Omm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina.
xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri tal-Avorju, Itlob għalina. dar tad-deb, Itlob għalina. arka tal-arbta ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewkba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana ta' patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-veġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba', Itlob għalina. sultana mtella f'sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ħenna lina itlob għalina qaddisa Omm Alla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-Mazza u Glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Jirraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema itfa bil-qawwa tal-Alla fil-qieħ tal-infern li xjaten u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giusepp, slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. U imqaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Litanija qasira tal-qaddisin. San Giusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. San Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu, o Alla, li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirka l-qalb imqazza tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbira u Malla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u makulata l-konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Imbirek San Giusepp arus kastismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.